Il-qorti ddeċidiet li l-proġett propost mid-DB Group fis-sit fejn kien hemm l-ITS fil-Bajja ta' San George ikompli kif pjanat u approvat mill-awtorità tal-ippjanar. Il-qorti preżeduta mill-Prim Imħallef Market Kuti l-erba' iddeċidiet favur it-tkomplija ta' dan il-proġett b'investiment ta' kwart ta' biljun euro wara appell imressaq minn kunsilli lokali u minn għaqdiet mhux governattivi kontra l-iżvilupp. B'din id-deċiżjoni d-DB Group issa jista' jibda x-xogħol fuq is-sit li se jkun jikkonsisti f'żewġ torrijiet ta' 17 u 18 solar rispettivament, dan flimkien ma' lukanda ta' 12 solar. Madankollu dan se jsir skont il-pjanti l-ġodda li fihom tnaqqis ta' 57% fl-għoli tal-binjiet residenzjali. Fil-fatt il-lukanda se tkun 27 metru aktar baxxa mill-pjanti oriġinali li jfisser tnaqqis ta' aktar minn 5000 trak ta' skavar u tnaqqis ta' 30% fil-parkeġġ. L-istess pjanti aġġornati li preżentaw il-periti tal-proġett inaqsu l-impatt negattiv tal-bini fosthom b'aktar spazji pubbliċi. Intant il-bord tal-Awtorità tal-Ippjanar kien sostna li dan il-proġett iġib miegħu l-obbligu fuq l-iżviluppaturi li jinvestu aktar minn miljun euro fi proġetti għal komunità f'Pembroke fil-waqt li l-Bajja ta' San George għandha tibqa' aċċessibbli għal pubbliku. L-applikazzjoni oriġinali għal dan il-proġett inkludiet ukoll il-bini ta' kazino. Madankollu, bl-aġġornamenti mitluba, dan mhux se jkun qed isir, minflok se jiżdiedu l-ispazji pubbliċi ħodor u ambjentali. B'reazzjoni għal din id-deċiżjoni mill-qorti il-Moviment Graffiti esprima d-diżappunt tiegħu fil-waqt li sostna li qed jevalwa sentenza mogħtija sabiex ikunu jistgħu jikkonsidraw azzjonijiet legali oħrajn. Min-naħa tagħhom id-DB Group esprimew sodisfazzjon tagħhom għal din id-deċiżjoni ta' każ li ilu quddiem il-qrati għal 8 snin. Qalu li dan il-proġett kien wieħed skrutinizzat sew u issa b'din id-deċiżjoni qed jaraw li jimplementaw dan il-proġett ta' livell dinji.